Sinjuri, nsellmilkom, nsellem lil dawk kollha li jinaqdu hawnhekk magħna ġewwa l-lokalità ta' Marsa Xlokk u nsellem lil dawk li qed isegwuna permezz tal-mezzi soċjali tal-Partit Laburista. Grazzi lilkom tal-merħba mill-isbaħ illi tajtu lill-Prim Ministru u l-mexxej tal-Partit Laburista Robert Abela. Rajna lill-Prim Ministru llum it-tielet ġimgħa ta' kampanja elettorali minn kmieni filgħodu diġà il-Partit Laburista kompla jniedi iżjed proposti li se jinċentivaw lin-negozji lill-familji Maltin u Għawċin imbagħad żar il-lokalità ta' Ħal Farruġ il-Kalkara u issa ninsabu hawnhekk ġewwa Marsa Xlokk, it-tielet distrett ukoll. Ser inkunu qegħdin bix-xieraq insellmu lill-kandidati kollha li ser ikunu qegħdin jikkontestaw fuq it-tielet distrett qabel ma nagħtu bidu għal din l-attività. Carmelo Abela. Ray Abela, Chris Agius, Owen Bonnici, Alicia Buġeja Said, Edward Kassar Delija, Audrey Demicoli, Andy Ellul, Chris Fern, James Grek, Jean-Claude Mikallef, Joe Mitzi, Joseph Sammut u Kenneth Spiteri. Il-forma ta' din l-attività se tkun qiegħda tieħu l-forma bħala intervista, infatti se nħalli f'idejn mal-ewwel Ron Briffa sabiex jagħti bidu għal din l-attività flimkien mal-Prim Ministru u l-mexxej Laburista Robert Abela. Prim Ministru, sen ilu jiena intervistajt fuq serata Ron lil Dr. Lidia Abela, l-mara tiegħek, u skoprejt ħafna affarijiet interessanti dwarek. Skoprejt min qabat lil min. Ma jfissirx laqatlek il-verità. Imma ħanejdlek laqatlek hi, ħalli ma jkollniex kwistjonijiet wara. Biex inżomm mat-tema ta' Marsa Xlokk, naħseb illi kemm u kemm inti għamiltu qabda tajba. L-għada tal-intervista ċemplikli, għalt li hello, għandha vuċi ħafna sbaħ minn tiegħi, għalt li jidher li jiena pożittiva għal COVID. Għalt li ġifiri se jkellmuk tal-contact tracing. Insomma, da wassal biex jien għamilt kwarantina mal-Prim Ministru u mas-Sinjura Abela. Meta qed ngħid magħhom mhux fl-istess dar, imma fl-istess perjodu għax forsi kienu jiġri moħħu bih. Hemm storja interessanti iktar imbagħad hux waqt il-kwarantina. Xi darba ngħidilek. Jew xi darba ssir pubblika. Grazzi. Insomma, bħallu meżat sentejn, fil-11 ta' filgħodu saret konferenza tal-aħbarijiet illi kienet qaltilna li għaw l-ewwel każ tal-COVID f'Malta. Kidditek xejn il-pandemija? Kien perjodu diffiċli għall-pajjiż u għad-dinja kollha. Niftakar kien mument ta' tensjoni, immaġina għaliex ma tafx x'inhu ġej fuqek fix-xhur ta' wara. Kellna d-dinja li kellha kollha l-istess esperjenza, komunità medika li għadha qed tipprova tiskopri dak li kien ġej għalina. Ma kellniex manwal fuq xiex nimxu, l-ewwel reazzjoni tagħna kienet iżda rridu bi priorità kosta kollox li nipproteġu s-saħħa tan-nies. Dik kienet l-ewwel priorità. U ħadna l-miżuri kollha li kienu ġew rakkomandati lilna mill-awtoritajiet tas-saħħa kienu miżuri li meta nħares lihom illum sentej wara tgħid kemm kienu ibsin, ma kienu meħtieġa li nagħmluhom. Għalaqna n-negozji, għalaqna l-iskejjel, għalaqna l-ajruport. Ftakar l-ewwel deċiżjoni kienet nagħlqu l-ajruport ta' Bergamos, kienet identifikata bħala high risk area, ma mbagħad għalaqna letteralment il-pajjiż kollu ħlief għall-iktar flights importanti ta' ripatrijazzjoni u dawk fejn kien hemm ħtiġijiet mediċi. Imma mbagħad bdew iqumu l-kwistjonijiet l-oħrajn. Niftakar il-lukandira.
kienu qalu naħna qalaqtulna l-klijentela kollha immaġina terz tal-ekonomija tal-pajjiż magħluq. U ridna nipproteġu mbagħad l-għajxin tan-nies. Ġifieri kien żmien ta' deċiżjonijiet diffiċli, ma dejjem kien hemm prinċipju li nebbaħna f'kull deċiżjoni, dik li nipproteġu lin-nies. Bqajna man-nies, bqajna man-negozji, dak kien prinċipju konsistenti throughout Marzu 2020 sallum il-ġurnata li għadna ħerġin mill-pandemija u jibqa' issa prinċipju daqstant ieħor importanti jekk kif madwar id-dinja feġġet realtà ġdida, tensjonijiet bejn l-Ukranja u r-Russja, fejn hemmhekk ukoll qegħdin naraw li jkollna fuq livelli ekonomiċi, fuq livell ta' saħħa naturalment għandek it-tensjonijiet kbar on the ground li qed iwasslu sfortunatament għall-imwiet, imma mbagħad qed naraw effetti madwar id-dinja fl-aspett ekonomiku, jiġifieri jekk hux fuq l-inflazzjoni, prezzijiet tal-enerġija. U se nibqgħu nimxu b'dal prinċipju li nipproteġu għan-nies il-piżijiet jerfa'hom il-gvern li n-nies inżommuhom protetti. Għadna kemm ħriġna minn sena fej jiddominaw id-żoni u l-listi koloriti. Naf jekk se ssifer tittoqgħod attent id-żona hix ħamra, ħadra, oranġo. Aħna spiċċajna fuq ħada griża. Però inti nhar is-sibt tkellimt u għadt il-lider li Malta lestiet il-pjan maqbul mal-FATF li hija ħabar tajba. Imma hawn min jgħid tipo mhux aħjar qatt ma spiċċajna hemm. Issa jiena m'iniex negozjant u li kieku kelli nkun wieħed kont kien kun wieħed ħażin ħafna x'ma nafx innegozja. Imma lin-negozjanti kif tista' isserħilhom moħħhom illi xogħolhom mhux se jsib xkiel? Ħanibdew bl-ewwel parti tad-domanda tiegħek għax ironikament min jgħid illi ma mestniex spiċċajna fil-lista l-griża, u qed nitkellem hawnhekk għall-oppożizzjoni, kienu l-istess nies li qabel l-2013 kienu jemmnu illi il-grey list hija biss teddida li ma tiġri qatt. Dik l-isfortuna. U mhux qed ngħid li wara l-2013 ma kienx hemm min jemmen hekk ukoll. U dik hija meta dħalna fil-proċess tal-Manival, kellna ħafna li qalulna anke min-naħa tal-oppożizzjoni u dak dejjem jedduna bih il-grey list ma jimmaterjalizza qatt jien qatt m'emmint hekk. Dejjem emmint li hija possibilità reali b'dak ir-rapport illi kellna fl-2018 tal-Manival li kien l-akkumulu ta' ħafna u ħafna snin ta' inazzjoni għax realtà kellna strutturi f'pajjiżna fuq livell ta' governanza, fuq livell li wieħed jikkombatti l-financial crime li kienu dajfa. Jew ma kienux up to scratch mal-standards li kienu mistennija. Ma kulħadd tefagħhom taħt it-tapit mill-qabel l-2013 u forsi anke wara wkoll. Tlaqna mir-rapport tal-Manival kellu 58 defiċjenza indirizzajnihom kollha. U l-Manival tatna rapport ta' suċċess. Morna mbagħad għall-istadju tal-FATF u l-FATF għalkemm id-deċiżjoni finali tal-plenarja tagħha kienet li tqiegħdna ġol grey list għamlitilna pjantazzjoni qasir ħafna. Mela hemmhekk ukoll kien indikattiv illi kienu sodisfatti li għamilna ħafna u ħafna ħidma, kien hemm żewġ areas għax kellna pjantazzjoni limitata għal żewġ areas biss fejn jridu jkunu konvinti li dak kollu li għamilna fir-regolamentazzjoni meta tiġi għall prattika mbagħad kien se jkun wieħed effettiv. U kulħadd beda jitkellem li se ndumu ħafna fil-grey list u għadna fil-grey list biex inkun għad kollox ukoll. Imma il-plenarja, l-FATF fil-konferenza stampa li ngħatat anzi l-istqarrija l-istampa u rrid illi aħna wettaqna dak l-action plan, issa l-pass li jmiss huwa li ssir on-site visit, jiġifieri l-FATF issa mistennija li fil-ġimgħat li ġejjin jiġu f'pajjiżna u jivverifikaw illi dak li kellu jsir jiġu on-site literalment fiżikament f'pajjiżna u jikkonfermaw illi dak li kellu jsir sar u mbagħad ikun imiss li jissejjaħ parti teknika l-ICRG u l-plenarja tal-FATF. Il-plenarja li jmissija mistennija issa għal Ġunju. Imma jiena nħares lejn Ġunju u lil minn Ġunju wkoll. Il-proċess li għamilna f'dal aħħar xhur mhuwiex wieħed li għandu jintemm meta nitneħħew mill-grey list. Għaliex? Għaliex bieħu rejna illi kapaċi nibnu strutturi aktar robusti ġewwa pajjiżna u bis-saħħa tagħhom noħolqu ġurisdizzjoni li hija waħda serja. U xi tfisser meta għandek ġurisdizzjoni serja li meta l-investituri barranin għandhom għażla fejn imorru. L-investituri l-għażlija tagħhom. U jibdew jaraw x'jaqbel imorru Malta, mmorru l-Italja, mmorru l-bqija tal-Ewropa, mmorru barra mill-Ewropa. Waħda mill-għażliet mill-kriterji li se jkunu qed iqisu hija l-għażla ta' Malta. Hija tfisser ġurisdizzjoni serja,
Għamilna ħafna biex nikkonfermaw dan. U meta jkollna dik iċ-ċertifikat min-naħa tal-FATF li aħna pajjiż li għadda mill-proċess kemm tal-Manival u kemm il-proċess tal-FATF b'suċċess, se jkollna dak it-timbru ta' approvazzjoni wkoll. Mela sfida li dawwarnija f'opportunità. Issa d-domanda tiegħek it-tieni biċċa tad-domanda hija leġittima wkoll. Dan sar l-fatt li f'żmien qasir irnexxielna nimplementaw l-action plan. Sar għaskaptu tan-negozji. Jien nemmen li fil-proċess kemm tal-Manival u kemm tal-FATF żviluppaw realtajiet illi wieħed ma jistax jitraskurhom. U waħda minnhom hija l-kwistjoni ta' burokrazija żejda. Sta tgħid qamet minħabba l-Manival ngħidlek illi kienet qed hemmhekk qabel ukoll. Forsi f'dal-aħħar xhur ġiet aċċentwata iżjed. U waħda mill-prijoritajiet issa li jrid ikollna hija kif din il-burokrazija żejda, mhux kull burokrazija, il-burokrazija żejda. Irridu neliminawha u neliminawha f'qasir żmien. L-oġġettiv tagħna bħala gvern lan tagħna huwa ċar li rridu li n-negozji leġittimi jitħallew jaħdmu u jitħallew jaħdmu mingħajr xkiel. Rajna l-importanza tan-negozji. Qatt daqs dawn l-aħħar sentejn ma fimna kemm huma importanti n-negozji f'pajjiżna biex żammejna l-impjiegi. Enna bil-wage supplement vera ma kienu negozjanti illi ħadu deċiżjonijiet li ma jkeċċux ħaddiema, dejjem sibna n-negozji magħna u n-negozji sabu lilna magħhom. U l-ħidma tal-istituzzjonijiet fejn titċentra żjed li nżommu sistemi ta' governanza tajbin li ma jkunux eċċessivi għax l-FATF, l-Manival, ħadd ma qalilna għandna jkollna sistemi li jkunu overboard, ma jkollna sistemi raġonevoli. Ma l-istituzzjonijiet tagħna tal-pajjiż u mbagħad il-ġlida tagħhom ma tiġ tkun kontra negozji leġittimi, tkun fejn hemm il-kriminalità, fejn hemm negozju leġittimu, tidu tħalluh jaħdem. U dak huwa messaġġ ċar tal-gvern u messaġġ illi neċessarjament irid jittieħed. U għalhekk iż-żewġ miżuri li propju jikkombaċċjaw ma' din il-linja ta' direzzjoni li qed jagħti l-gvern ġew imħabbra f'konferenza stampa ta' dalgħodu. L-ewwel waħda is-settur bankarju. Titkellem mas-settur tan-negozju kollu jekk jidentifikaw le problema komuni hija s-settur bankarju. Dan nista' ngħidu mill-laqgħat li jkolli ta' kuljum mas-settur tal-kummerċ. U jgħidulek realtajiet li jibdew minn ftuħ ta' kont bankarju li kważi huwa impossibbli, kelli esperjenza ta' negozju kbir f'pajjiżna leġittimu involut fl-importazzjoni tal-ikel f'pajjiżna stabbilit għal 20 ta' snin, għandhom numru ta' kontijiet bankarji ma' bank partikolari, qatt ma kellhom problemi bil-loans tagħhom dejjem ħallsuhom fil-ħin, qatt ma kellhom problemi ta' taxxa, imorru biex jiftħu kont bankarju ieħor mal-ħafna li għandhom u ma jaslux. Dokumenti fuq dokumenti fuq dokumenti, jiena nistaqsi ma' dan kollu talbuh l-entitajiet regolatorji risposta tkun le. U għaliex allura? Mela, ġala darba hemm din il-problema, il-gvern ma jistax jibqa' ċass. Il-gvern irid jintervjeni. U għalhekk waħda mill-proposti illi jekk ningħataw il-fiduċja fis-26 ta' Marzu se nkunu qed nimplementaw hija propju illi nilleġislaw jiġifieri nagħmlu liġi biex il-negozji u s-self-employed ikollhom dritt illi jiftħu il-kont bankarju tagħhom. Kont li bih jistgħu ħarsu s-salarji tal-ħaddiema tagħhom li jistgħu jagħmlu pagamenti wkoll lejn pajjiżi oħrajn fiż-żona euro. Problema ta' setturi li iltaqgħu magħha pajjiżi oħrajn illeġislaw dwar u aħna qed naraw il-mudelli mexa bih ħadd ieħor u se nkunu qegħdin nimxu fuq ukoll. Imma mbagħad it-tieni diffikultà li jgħidulek in-negozji meta japplikaw għal self. Diffikultà konsistenti partikolarment ma' ċertu banek. Id-dewmien eċċessiv ta' xhur biex tiġi approvata l-om. Era nistaqsi lil innifsi biex tiġi approvata jew miċħuda l-on għax il-bank għandu dejjem id-dritt li jiġħadha l-on, hemm għalfejn iddum xhur. Tajjeb li titlob dokumentazzjoni, tajjeb li tagħmel due diligence, mhux se naqsu mill-kwistjoni l-importanza ta' due diligence dak proċess li huwa importanti li jibqa', imma li ddum xhur biex tipproċessa l-on għalija hija kontrosens meta l-gvern qiegħed jimbotta fuq il-prinċipju tal-ease of doing business, jiġifieri faċilità tan-negozju. U għalhekk ukoll hemmhekk se nwaqfu dak li huwa magħruf bħala Credit Review Office illi xogħlu se jkun fejn hemm diffikultajiet biex bank japprova business loan, jintervjeni jarbitra bejn il-partijiet u mbagħad jekk jibqgħu ma jaslux fi ftehim
jagħti rakkomandazzjoni tiegħu. Din hija wkoll modelli rajnieh jaħdem f'pajjiżi oħrajn li sabu dawn it-tip ta' diffikultajiet, imma nemmnu li dawn huma żewġ miżuri li huma kruċjali biex niffaċilitaw in-negozju. Meta tiffaċilita n-negozju tfisser li qed tiffaċilita l-impjiegi, aktar impjiegi ta' kwalità, aktar investiment fil-pajjiż. U aħna dak li rridu pagi aħjar, kondizzjonijiet ta' xogħol aħjar, impjiegi aħjar sabiex dejjem intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna. Grazzi, Prim Ministru, sanħalli issa fidej Wayne ħalli laqgħana maktar mistiedna. Grazzi lilek Ron, grazzi lill-Prim Ministru wkoll tal-ewwel żewġ interventi tiegħu. Matul din l-intervista ser inkunu qegħdin nieħdu wkoll kummenti ta' diversi kandidati u infatti nistiedem mal-ewwel lill-Ministru José Herrera sabiex jgħaddi l-ewwel intervent tiegħu. Nibda billi nsellimlek, Aziz Prim Ministru tagħna, nsellem il-kollegi tiegħi hawn preżenti u ħbib tiegħi u nagħti wkoll happy birthday lil Joe Mizzi hawnhekk. L-slogan Malta flimkien. Jiena għalija dan is-slogan għandu sinifikat qawwi u slogan ideali għal din il-kampanja. Għaliex dan huwa slogan li jfisser għaqda kontra il-mibeda. U hija il-filosofija tal-Prim Ministru tagħna. Jiena segwejt b'interess illi kull fejn seta' u kull fejn tkellem il-Prim Ministru dejjem enfasizza kemm hemm bżonn ta' aktar għaqda fostna il-Maltin. Il-partit fl-oppożizzjoni miflok għaqda jibbieħ il-mibeda, jibbieħ il-kritika personali, it-tmaqdir personali kontra il-politiċi u nies f'uffiċċju pubbliku, mentri aħna irridu pajjiż li jirrikonċilja ruħu biex nimbżu l-qoddim bħala Maltin, aħwa Maltin flimkien. Il-Partit Laburista huwa partit kredibbli għax meta jkun fil-gvern jwettaq dak li wiet. Matul dawn l-aħħar 10 snin kellna diversi manifesti elettorali u kienu kollha manifesti kuraġġużi ħafna u kien hemm min kien jipprova jaqta' qalb lin-nies u jgħidulna dawna manifesti wedit firħax ma jistgħux jitwettqu. Mhux tal-li wettaqnihom, tal-li għamilna aktar milli dak li promettejna. Però l-ikbar kredibilità li ħa il-Partit Laburista fil-Gvern kien daw l-aħħar sentejn taħt it-treġija ta' Robert Labella meta iffaċċjajna l-ikbar kriżi li għadda minnu pajjiżna u d-dinja, mit-tieni gwerra dinija l-hawn, fejn mhux tal-li morna lura, tal-li konna kapaċi insostnu dan il-pajjiż mill-aspett mediku u anki mill-aspett ekonomiku u anki mill-aspett soċjali. Aħjar minn pajjiżi akbar minna fl-Ewropa kollha. Ħaġa inkredibbli llum sentej wara illi naraw l-istatistika u naraw li qatt ma kien hawn daqstant nies jaħdmu milli hawn illum. Inkredibbli wara pandemija ta' santejn. L-iżgħar pajjiż fl-Ewropa u l-forecast huma li tkabbir ekonomiku ta' pajjiżna se jkun l-aqwa jew fost l-aqwa fl-Unjoni Ewropea kollha. Jekk dik mhix kredibilità, ma nafx x'inhi kredibilità. Issa mill-ġdid għandna manifest elettorali kuraġġuż ħafna dasta qabel, mimli ideat u mill-ġdid qed jippruvaw jiskoraġġuna jgħiduna ma jistax jitwettaq għax tajjeb wisq, għax il-manifestana tantu tajjeb li tal-oppożizzjoni qas jemnuh hemm mibni fuq 3 prioritajiet. Dejjem
zammejna l-aspett soċjali, tajnih priorità, għax qatt ma nsejna minn fejn bdejna ħana bħala partit xellugi u partit tal-ħaddiema, u allura għandu aspett qawwi soċjali, għandu aspett qawwi ekonomiku ukoll, mingħajr ma ħanżidu taxxi, ma se nagħtu l-inizjattivi neċessarji lis-settur tal-kummerċ biex ikompli jissaħħaħ. Illum il-Prim Ministru għadu kif semma miżura indispensabbli. L-iktar ħaġa li kien qed tgerrex l-investituri hija ma sax tiftaħ kont bankarju. Illum il-Prim Ministru qed jgħid u qed jwiet illi se jgħaddi liġi apposita. Proset, Prim Ministru. This is the way forward. Mbagħad hemm it-tielet priorità li għalija qalbi ħafna, kont ukoll Ministru ta' dak is-suġġett, li se ninvestu 700 miljun euro fl-ambjent. L-ikbar investiment fl-ambjent ta' pajjiżna li qatt sar u li qatt jista' jsir. Mela m'għandniex nieħdu riskju. Għandna nafdaw min huwa ġa ippruvat li huwa mexxej ideali fl-ar żminijiet. Robert Abela u t-tim tiegħu. Issa ġej żmien sabiħ. Elibna l-pandemija u ġej żmien sabiħ. Għandna manifestolori b'saħħtu ħajkun l-ewwel mandat ta' Robert Abela u jixraqlu illi jingħata mandat mill-aktar b'saħħtu. Hekk jixraqlu dal-bniedem. U dan kollu sabiex il-futur ta' pajjiżna jikompli sejja l-aħjar. Grazzi lill-Ministru José Herrera. Nistieden issa lill-Ellison Zarafa Civelli sabiex tgħaddi l-intervent tagħha qabel ikompli l-preżentatur Rombrifa mal-Prim Ministru. Grazzi u xi ġmil ta' merħba llum ukoll tajtu lill-Prim Ministru tagħna u hekk f'Marsa Xlokk. Għada se nkunu qegħdin infakru l-mara, għada jum il-mara. U jien bħala mara qed hawnhekk illum għaliex snin ilu l-Partit Laburista emmen fija. Għaliex Gvern Laburista snin ilu tani l-istess drittijiet bħall-irġiel. Tani id-dritt li nitgħallem, li nkompli nistudja. U qiegħda hawnhekk illum għaliex bħala għaliex Gvern Laburista tani l-opportunità li nkompli navvanza fil-karriera tiegħi u bħala ħeġġiġni sabiex inkompli naħdem. Kien Gvern Laburista li tana s-servizz ta' Child Care b'xejn biex bħala ġenituri inkomplu nistaw naħdmu bil-karriera tagħna, nkomplu għaddejjin bil-karriera tagħna. Aktar minn hekk, Gvern Laburista se jkun qed iżid jestendi iċ-Child Care b'xejn għat-tfal kollha. Mhux ta' b'xejn semmija wkoll il-Ministru Herrera, mhux ta' b'xejn rekord wara ieħor u għandna l-ogħla rata ta' nies li jaħdmu. Rekord ta' nies li jaħdmu. Mhux ta' b'xejn qed inkunu eżempju għal pajjiżi oħra minkejja iċ-ċokon tagħna. Għaliex kull proposta tagħna hija maħsuba, kull proposta għandha l-iskop li ttejjeb il-ħajja u l-kwalità tagħna lkoll. Il-Partit Laburista huwa il-partit li qiegħed man-nies, li jisma' lin-nies u li iħoss il-polz tagħna lkoll. Għalhekk għandna manifest li jieħu ħsieb kulħadd, għalhekk għandna manifest li iħares lejn il-futur tagħna ukoll, il-koll. Jien ili nimmilita fil-Partit Laburista għal bosta snin. Magħkom fil-partit għext ukoll snin fl-oppożizzjoni, kont żagħżugħa. Kienu snin fejn sfortunatament Gvern Nazzjonalista eskludina għaliex aħna Laburisti.
iddiskrimina kontrina għaliex aħna laboristi. Inħarsu lejn in-naħa t'isfel ta' Malta fejn jintwilit għext u trabbejt. Telquna għal 25 sena sħaħ. Telquna waħidna. Kellu jkun gvern laborista li ta' nifs ġdid lin-naħa t'isfel ta' Malta, lil-Kottonera u l-madwar. Unsemmu Bormla fejn saħansitra persuna ħallit ħajjita minħabba d-diżastru li telquna fih. Naf eżatt bħalkom ukoll xi sarraf gvern nazzjonalista, partit nazzjonalista. Aħna tan-naħa t'isfel ta' Malta rajnija sew id-differenza bejn gvern laborista u gvern nazzjonalista. Id-differenza ċara fl-attitudni u fl-aġir. U narawha sew illum waqt din il-kampanja. Fuq naħa għandna partit kollu negattività, partit negattiv. Fuq in-naħa l-oħra partit pożittiv. Fuq naħa partit li hu maħkum mill-ftit. Aħna partit li nilqu lil kulħadd. Partit li jippriedka l-mibeda u partit li jferrex il-ġid u l-imħabba. Dak huwa il-Partit Laborista. Unkompli, partit li ħareġ bi proposti li jħawdu lin-nies għaliex m'għandhomx pjan. Min-naħa l-oħra għandna proposti maħsumba u maħduma tajjeb sabiex ikomplu jtejbu il-ħajja tan-nies, sabiex ikomplu jgħinu lin-nies. Partit li jukkakmat mal-passat. Fuq in-naħa l-oħra Partit Laborista li ħares lejn il-futur tan-nies. Imbagħad għandna partit immexxi minn Bernard Grech u partit immexxi minn Robert Abela. Robert Abela li ħaseb fiż-żgħażagħ, fil-familji, fit-tfal, fin-negozji, fl-anzjani, fl-edukaturi, f'kulħadd, f'dawk li jixtieq li ikollhom it-tfal u ma jistax ikollhom se jaħseb fikom ukoll, f'dawk li se jixtru l-ewwel dar tagħhom, f'kulħadd. Robert Abela, Gvern Laborista se jkompli jaħseb f'kulħadd u jtejjeb il-ħajja tagħna. U jkolli nieqaf hawnhekk u nagħmel enfasi fuq l-anzjani għaliex qed indur iktar forsi mis-soltu fit-triqat u nħabbat il-bibien u fost l-anzjani il-kelma li hija komuni fost kulħadd taqbżilhom id-dmuħ meta jgħidulek imma aħna ma jonqosna xejn għandna l-Prim Ministru jaħseb fina ma jonqosna xejn. Qed ngħixu ta' sinjuri żgħar. Żidilna il-pensjoni u se jkompli jżidilna, se jagħtina il-mediċini b'xejn. U lill-uliedna imbagħad lill-uliedna se jżidilhom iċ-children's allowance, se jnaqsilhom it-taxxi. U l-tfal ta' tfal se jagħtihom edukazzjoni aħjar u se jkompli jinvesti fl-edukazzjoni. Se jgħinhom biex min ma jistax se jgħinhom jibnu libleriji fid-djar tagħhom sabiex ma jkunx hemm differenzi bejn tifel u tifla, bejn omm u omm oħra, bejn missier, bejn ġenituri. Mhux hekk biss se jagħtihom l-għodda kollha biex ikomplu jitalmu mingħajr tifxkil. Tablets, laptops, skejjel aktar attrazzati, skejjel aktar moderni. Mhux ta' bxejn dik l-anzjana li waqfitni meta kont qiegħda miexja fit-toroq il-Birgu. U anke lili mis-sitt li qalbi waqfitni
Għalt li jien għandi aktar minn 80 sena. U fis-26 ta' Marzu l-ewwel darba li se nkun qed nivvota għal Gvern Laburista. Għalt li għaliex jiena wkoll qed nara d-differenza u jiena wkoll bħalkom irrid li Gvern Laburista mmexxi minn Robert Abela ikompli jieħu ħsiebi u jkompli jieħu ħsieb uliedi. Nemmen bisħieħ li Robert Abela u tim Malta għandu jkollhom il-fiduċja tagħna għaliex ma jarawx uċuħ għax jiġbdu ħabel wieħed għall-familji tagħna. Diki id-differenza kruċjali. Aħna niġu qudiemkom b'umiltà, bit-track record ta' ħidma bla waqfien. Ħaddieħor imma jippretendi li tivvotawlu biex wara li kisser partit, ikisser Malta. Le, aħna fis-26 ta' Marzu nafu x'għandna nagħmlu. U aħna l-mexxej tagħna minkejja l-isfidi li għaddejna minnhom, l-isfidi li ġabet magħha il-pandemija. Ħadu ħsiebna u l-isfidi daru f'opportunitajiet għaliex kellna minn żamm sod minn ħsiebna permezz ta' tim maqut li kompla tkattar il-ġid. U għalhekk illum il-Partit Laburista fil-Gvern se jkun qed iwiegħed garanzija lill-anzjani sabiex ikomplu jgħixu tranquilli, żieda fil-pensjonijiet, mediċini b'xejn għall-anzjani, skejjel aktar moderni, tnaqqis fit-taxxi, għajnuna lil first time buyers, ambjent aħjar u aktar investiment, emendi fil-liġi tal-IVF, dawn huma biss ftit mill-ħafna. Mill-ewwel ġurnata wara l-elezzjoni se nkunu qegħdin inxamru l-kmiem ħalli inkomplu bil-ħidma tagħna biex inkomplu naħdmu. Għalhekk ejjew nagħtu l-ewwel spinta u nħeġġu l-kulħadd joħroġ jivvota għall-għaqda, għall-ħajja aħjar, għall-edukazzjoni aħjar. Ejjew nagħtu l-ewwel mandat lil Robert Abela sabiex jerġa' ikun ta' spalla għalina l-koll u biex dak li qiegħed iwiegħed jagħmlu realtà. Hekk kif ħassibna tul dawn l-aħħar sentejn ikompli jieħu ħsiebna wara s-26 ta' Marzu. Nirringrazzjakom. Issa Prim Ministru, jiena ġili rajtek il-ġim, jiena nkun iktar qed ngħid kelma milli nitrenja, infatti l-upper bodies tagħna jitkellmu għal dan. U laqgħet insemmu t-taħriġ li jista' jsir kemm ġo ġim kif ukoll fuq barra, naħseb illi waħda mill-proposti li l-iktar għamlet ħoss sissa hija l-proġetti ta' spazji miftuħa. Eba, mhux biżżejjed nitkellmu fuq l-ispazji ġodda jekk ma neħdux ħsieb l-ispazji li diġà jeżistu. Infatti hawnhekk f'Marsax Lok kien hawn oppożizzjoni dwar binja fi ġnien ta' skola. Ma tinkwetakx din għaliex se noħolqu spazji ġodda u nibqgħu nieħdu mill-oħrajn li diġà għandna. Tinkwetani u għalhekk aġixxejna. Waħda mill-prijoritajiet li għandna f'pajjiżna huwa l-land use. Ġifieri, il-mod kif se nutilizzaw l-art li hija riżorsa prezzjuża minħabba ċokon tagħna. U jekk tgħid li waħda mill-ikbar problemi li kellna hija d-deċiżjonijiet li ttieħdu fl-2006. Meta kien sar l-eżerċizzju ta' rationalization lura f'dak iż-żmien art daqs is-siġġiewi li kienet fl-ODZ iddaħlet fl-iskema ta' żvilupp, kienet għalija deċiżjoni żbaljata immens, ma hemmhekk issa. Aħna rridu naraw kif l-iżbalji li saru fil-passat naġixxu biex żgur ma nirrepetuhomx. U tajna l-ewwel eżempji. Tlaqna minn tal-proġett tal-AUM kien fuq il-line fiż-Żonqor kif ukoll f'Bormla. Hemmhekk kellna kuntratt, konċessjoni illi taħseb f'dan il-proġett kif ukoll fl-estensjoni tiegħu. Fil-prijorità ġdida tagħna
Nemnu illi rridu nżewġu l-iżvilupp ekonomiku li huwa neċessarju, ebda pajjiż ma jista' jipprogressa mingħajr ma jkollu żvilupp ekonomiku, imma imbagħad il-prijorità ambjentali. U kif se żewweġ daw flimkien? U l-għażla hemmhekk kienet jew se nikkuntrastaw daż-żewġ elementi, jew nġibuhom jgħixu flimkien. Wasilna t-tieni direzzjoni. Il-proġett jimmaterjalizza xorta, imma l-estensjoni li kienet maħsuba li ssir fuq Art Verġini fuq DZ fiż-Żonqor u dik l-estensjoni l-oħra li kienet maħsuba illi ssir ġewwa Bormla, dak ma jsirux, l-art tingħata lura lin-nies tal-lokalità, imma l-proġett isir xorta waħda fl-ITS li huwa sit diġà kommess għall-iżvilupp. U ma waqafniex hemm laqqas, ġifieri ktgħid li x'se nagħmlu f'Bormla, ma ħniex qed ngħidu laqqas is-sit li ġie liberat favur in-nies se nħalluh biss kif inhu llum biex jintuża bħala parkeġġ. Il-parkeġġ huwa importanti għax ir-residenti partikolarment iridu nieħdu ħsieb dak l-element ukoll tagħhom. Imma se nagħmlu parkeġġ taħt l-art, imbagħad spazju miftuħ fuq bil-ġnien, spazju aħdar fejn jista' jiġi jgawduh il-familji mat-tfal tagħhom, mal-ħbib tagħhom. Dak huwa il-mod kif qegħdin naraw li nibqgħu naħdmu. U hawnhekk ma rsax lok kellna din realtà wkoll. Realtà ta' kunsill lokali li b'mod leġittimu xtaq illi iwessa s-servizzi li jipprovdi lill-komunità, ġifieri lan kien wieħed leġittimu, imma kien ifisser li biex jiġu provduti dak il-faċilitajiet aktar kien se jittieħed ġnien illi llum naturalment huwa n-nies igawduh sabiex ikun jistgħu jirrilassaw u jqattaw il-ħin liberu fih. Jien meta rajt dal-proġett tat dan jikkonforma mal-viżjoni illi għandna aħna li kemm jista' jkun nilliberaw iżjed spazji miftuħa favur in-nies. U r-realtà hija li le. Kif għad preċis inti bdejt naħseb, jekk illum hemm ġnien eżistenti, irridu mhux biss insalvaw, jekk jista' jkun insebħu iżjed. Mill-banda l-oħra meta tkellimt mal-kunsill, l-istess kunsill qalli imma r-realtà aħna tas-servizzi li kien beħsibna nipprovdu bl-estensjoni l-ġdida mhijiex importanti għar-residenti wkoll. U għalhekk li bħala gvern għalkemm imbuttajna biex dan il-ġnien ma jintużax għal-bini ta' uffiċini ġodda u mhux se jkun qed jinbena għal-bini ta' uffiċini ġodda u se jibqa' ġnien kif inhu llum. Imbagħad ukoll iddialogajt mal-Kunsill li sibt minn għandu kooperazzjoni sħiħa u anke mal-entitajiet edukattivi involuti biex insibu xi ħaġa alternattiva fejn il-Kunsill xorta jkun jista' jagħmel il-faċiltajiet li għandu bżonn. U nemmen li dak huwa l-mod ta' dialogu li dejjem imxejna bih u li se nibqgħu nimxu bih. Priorità tagħna huma dak il-proġetti ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin. Ma kienx b'kombinazzjoni li kienu tal-ewwel nett illi nidejna fil-ftuħ tal-kampanja elettorali. Il-fatt li nedejnihom propju mal-ewwel sigħat tal-ftuħ tal-kampanja juru kemm din hija priorità ġdida imma priorità ewlenija. U fil-leġislatura li jmiss jekk il-poplu naturalment jogħġbu jagħtina l-fiduċja tiegħu se nkunu qed nuru kif dak il-proġetti se jiġu implementati, diġà bdejna billi individualizzajna x'se jkunu dal-proġetti. Insemmi proġett ta' Triq Sant'Anna, l-proġetti li se jkun qiegħed isir San Ġwan, diversi semmejna pluralità ta' proġetti kollha jeħtieġu investiment b'saħħtu nsemmi l-mini ta' Santa Venera, kollha proġetti sbieħ li se jagħmlu differenza kbira fil-lokalitajiet rispettivi. Li nista' ngħid imma punt ta' prinċipju. Aħna ma nagħmlux proposti fuq il-qasam ambjentali kif tagħmel l-oppożizzjoni, aħna jekk qed ngħidu se nagħmlu proġett ambjentali, dak il-proġett se jsir huwa costed u jsir b'mod permanenti. Ma ngħidux se nagħmlu spazju ambjentali u sentej wara noħduh mingħand in-nies lura. Sfortunatament, waħda mill-proposti illi semmit l-oppożizzjoni tgħid illi art tinxteħed fl-ODZ u mbagħad fil-leġislatura oħra tiġi żviluppata. Dak li spjegalna il-kap tal-oppożizzjoni bħala li huma l-proposti tiegħu għall-ambjent ġewwa pajjiżna. Aħna verament konvinti mill-importanza ta' żvilupp ekonomiku imżewweġ magħha il-prijorità tal-ambjent f'pajjiżna u bekk verament nistgħu nitkellmu dwar kwalità ta' ħajja aħjar għan-nies tagħna. Qegħdin fil-villaġġ tas-Sajjieda, jiena qed noħodha li madwarna hawn xlukkajri li huma sajjieda, u naħseb jieħdu gost jekk jisimgħu minn għandek jekk għandek xi ħaġa imħejjija lihom. L-ewwel nett aħna konvinti u nemmnu fil-futur għas-sajjieda. Nemmnu li huwa settur
niċċa ekonomika importanti ħafna l-pajjiżna. U rajnejha fil-pandemija din, waħda mill-prioritajiet kienet li kellna, jew mill-inkwiet iktar minn priorità darba ngħid, f'Marzu f'April tal-2020 kienet il-provvista tal-ikel. Forsi ftit titwemmen din, imma waħda mill-ikbar diskussjonijiet li kien ikollna kienet jekk jalqu numru ta' portijiet li minnhom nimportaw l-ikel f'pajjiżna, kien se jkollna sitwazzjoni ta' shortage tikel. Ftakarni ma' Clyde Caruana dak iż-żmien kien kap tas-segretarjat nibagħtu għall-importaturi tal-ikel wieħed u ngħidulhom kemm għandna provvista ta' ikel. Jekk jalaq il-port ta' Ġenova ta' Pozzallo, sakemm iservina l-ikel. Mbagħad bdejna naraw nissorsjaw x'portijiet oħrajn li minnhom stajna nimportaw jekk jalqu dak il-portijiet biex tifhem kemm hija importanti il-provvista tal-ikel f'pajjiżna. U s-sajd huwa settur kruċjali flimkien mal-agrikoltura, flimkien mas-settur tar-raħħala. Setturi kruċjali biex jassiguraw il-provvista ta' ikel ta' kwalità l-pajjiżna. U s-sajjida tagħna hawnhekk insertajt naftit minnhom ukoll huwa passjoni li tkun sajjied għax għandek biss l-element ta' sogru. Kull darba li inti ħriġt fuq il-baħar qed tiffaċċja maltempati, qed tiffaċċja għawċ li jista' jiġrilek tipprepara kemm tipprepara, għal min ibaħħar ma tipprepara kemm tipprepara, taf li once li ħriġt fl-elementi tan-natura xi ħaġa ħażina tista' tmur. Mela jrid ikollok ukoll il-kuraġġ biex tagħmel dan ix-xogħol. U diġà wettaqna numru ta' miżuri, illum ħażżist ftit miżuri oħrajn minn dak li jien nemmen illi jistgħu jkunu ta' importanza għas-settur tas-sajjieda. L-ewwel waħda diġà għandna u se nkomplu ngħinu s-sajjieda biex jirranġaw id-dajjes tradizzjonali tagħhom ma rridx nara li d-dajjes tradizzjonali ma jibqgħux iktar fil-portijiet tagħna. Ftaħna landing sites ġodda, one-stop shops ukoll biex ikunu eqreb tas-sajjieda u għandna numru ta' inizjattivi oħrajn fil-manifest elettorali għandna chapter sezzjoni sħiħa li hija dedikata għal dan is-settur. U qed ngħidha din biex nuri kemm aħna verament nagħtu priorità das-settur tal-agrikoltura kif ukoll dak tar-raħħala. Waħda mill-inċentivi se tkun il-ħolqien jew l-iffaċilitar ta' strumenti finanzjarji biex jgħinu preċiżament lis-settur tas-sajd. Lil-bdiewa wkoll anke lir-raħħala. Se naraw ukoll li jsir investiment fil-bini tal-breakwater fuq in-naħa ta' Delimara biex nipproteġu kemm jista' jkun l-opri tal-baħar li jinsabu fuq in-naħa ta' ġewwa. Imbagħad it-tisħiħ tal-infrastruttura jew tal-pilastri jew tal-kolonni sejħilhom li trid, sejħilhom kolonni dak li jipprovdu s-servizz tad-dawl u ilma lill-opri tal-baħar. Dak huwa investiment importanti ħafna fl-infrastruttura marittima ta' pajjiżna. Huwa xi ħaġa dan li mbagħad qed naħdmu fuq livell parallel mhux fil-parti tas-sajd imma fuq il-marittimu wkoll f'pajjiżna proġetti li għamilnihom kemm fil-port il-kbir kif ukoll se jsiru fil-Port Ħieles. Mbagħad ukoll miżura oħra aktar speċifika illi se nniedu skemi ta' kumpens għal dak is-sajjieda li jiddeċiedu illi jirtiraw u mbagħad se jkunu qed jitrasferixxu l-opri tal-baħar tagħhom u l-liċenzji għal sajjieda li jkunu żgħażagħ jew għadhom deħlin f'din is-sena. Għaliex nemmnu fl-importanza tal-wirt ta' dan ix-xogħol minn ġenerazzjoni għall-oħra, kruċjali għal pajjiżna. Umbagħad l-istess dal-istrumenti finanzjarji li kont qed insemmi f'dialogu mal-banek u b'koordinazzjoni mal-banek se nkunu qed nestenduhom ukoll għal dawk li jiddeċiedu illi jixtru l-ewwel opra tal-baħar tagħhom biex joperaw bħala sajjieda. Dik hija inċentiva oħra illi beħsibna nagħmlu. Umbagħad miżura oħra li nemmen li hija importanti f'setturi oħra f'industriji diversi rajna li ninċentivaw biex jitnaqqas it-tniġġis jekk qed nitkellmu fuq emissjonijiet fid-diversi metodi kif aħna nistgħu innaqsu it-tniġġis anke biex ikollna kwalità ta' arja aħjar biex nilħqu t-targets illi huma imposti fuqna ma li aħna nemmnu li rridu naslu għalihom kemm fl-2030 kif ukoll fl-2050. U dak l-inċentivi qed naraw li nittrasportawhom ukoll għas-settur tas-sajd. Ġifieri meta ta' tot dawn il-miżuri kollha flimkien, miżuri li ġew mingħand il-komunità tas-sajjieda bekk l-importanza ta' dialogu li nisimgħu mingħand kulħadd nemmen li se jkun settur li bil-provi se nkunu qed nuru l-importanza tiegħu għal dan il-pajjiż.
Grazzi Ron, grazzi Prim Ministru, nistieden issa interventi ieħor kandidata oħra f'isem il-Partit Laburista Amanda Spiteri Grek. Ħbib tiegħi, ninsabu hawnhekk il-koll flimkien għax għandna xi ħaġa komuni. Il-koll flimkien inħadnu l-istess prinċipji. Dak illi għandna il-valur tal-altruizmu illi ngħinu l-ħaddieħor, il-valur tal-ruħ soċjali, il-valur soċjalist u għalhekk il-valur laburist. Aħna bħala partit nemmnu illi ħadd ma għandu jaqa' lura. U jien b'mod umli irrid nikkontribwixxi f'dan il-moviment għaliex nemmen illi dan huwa l-moviment il-ġust li jista' jwassal biex ittejjeb ħajjet in-nies. Wasalna fit-tielet ġimgħa tal-kampanja elettorali. Għadna fil-bidu. Imma ħarsa lejn dawn il-ġimagħtejn li għadhom kif għaddew, rajna Prim Ministru bi proposti soċjali biex jgħin lill-familji tagħna, jgħin lill-istudenti, jgħin lill-anzjani, jgħin lill-ħaddiema u fuq kollox jgħin lill-uliedna. Prim, inti semmejt qatt ta' proposti soċjali li laqtuni f'qalbi. U jiena nixtieq illi insemmi ftit minnhom l-aktar li laqtuni fost oħrajn. Semmejt iż-żieda tal-carers għal dawk il-persuni b'diżabilità. Naħseb li dik hija l-iktar waħda li laqtitni għaliex nemmen li dan huwa settur importanti li rridu nagħtu sosten lill-familji u wkoll lill-persuni b'diżabilità. Semmejt iż-żgħażagħ tagħna li jistgħu jixtru id-dar tagħhom għall-ewwel darba, l-istudenti tagħna l-pensjonijiet, però nhar it-tlieta taħt it-tinda nammetti qabżit li dema. Għaliex meta smajt il dak il-missier jitkellem dwar kemm importanti li jiġu mibdula l-liġijiet li għandhom xi jaqsmu mal-IVF, nemmen li dan huwa l-moviment li ħajibqa' jaħdem biex itejjeb ħajjet in-nies għaliex dawn huma kisbiet importanti. Issemma wkoll l-investiment għal uliedna fl-edukazzjoni xi ħaġa li huwa l-qalbi ħafna wkoll. U wkoll nhar is-Sibt smajna l-proposti għal Gżira Awċija. Dan huwa gvern illi vera jrid jagħmel id-differenza. Ippermettuli naqsam xi ftit ħsibijiet magħkom. Jiena ta' żewġ tfal. Jiena dejjem rajt bħalma wara kollox tagħmlu intom ma' wliedkom illi l-uliedi inrabbihom b'valuri sodi u nipprova nurihom x'inhuma l-prijoritajiet tagħna. Jiena tallimt illi irrid naħdem biex nikseb. Li m'hemmx xogħol għall-mara u lanqas xogħol għar-raġel. Iżda ħarsa madwarna llum fl-2022 hija realtà li minkejja li l-mara kisbet diversi avvanzi matul il-ħajja, li minkejja li l-mara tisboq il-popolazzjoni tal-irġiel, li minkejja li l-mara daħlet fid-dinja tax-xogħol, ir-realtà hi illi fid-dinja tax-xogħol meta din nitkellmu dwar it-tmexxija fid-dinja tax-xogħol għadna brata baxxa ħafna. Ir-realtà hi li meta nitkellmu fuq rappreżentanza fl-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna fil-Parlament għadha rata baxxa ħafna. Ejja ma ninsewx li kien gvern Laburista li dejjem ta' importanza lil-mara. Kien gvern Laburista li tal-vot lil-mara, kien gvern Laburista illi dejjem ra li l-kontribut tal-mara fil-politika għandha tkun u hawnhekk ippermettuli nsellem lill-ewwel mara Ministru tal-Edukazzjoni, il-memorja ta' Agata Barbara u mbagħad President.
Kellna l-ewwel speaker mara, Miriam Spiteri de Bono. It-tieni president mara, Mary Louise Coleiro Preca. U kellna wkoll il-ħatra tal-ewwel mara Kummissarju Ewropew Helena Dalli. Jien minn qalbi nirringrazzja lin-nisa kollha li taw kontribut u għadhom jagħtu kontribut. Però kull wieħed u waħda minnkom hawnhekk għandna legat x'nagħmlu. Irridu naraw li ma nibqgħux nitkellmu dwar xogħlijiet tan-nisa u l-irġiel għax tifel jew tifla. Il-koll flimkien irridu naħdmu sabiex naraw li l-kisbiet ta' wliedna ikunu għax huma vera jistgħu jilħqu l-għanijiet għaliex vera nistgħu niċċelebraw il-ħiliet tagħhom. Mela huwa importanti li fis-26 ta' Marzu għandna għażla u rridu niddeċiedu sewwa. Fis-26 ta' Marzu kull wieħed waħda minna ħajkollu fidu id-deċiżjoni bejn partit illi jrid iwassal il-pajjiżna bil-bidliet, bir-riformi għal pass li jmiss, u l-partit min-naħa l-oħra illi jara illi jpoġġi kollox f'ballun politiku. Il-partit illi jara illi kollox inreġġaw lura fil-passat. Għal daqstant, ejja flimkien ninaqdu it-tfit mal-Prim Ministru Roberta Bela. Ejja flimkien ninaqdu wara il-Partit Laburista sabiex nhar is-26 ta' Marzu aħna flimkien ikollna pajjiż aħjar, pajjiż sabiħ. Nirringrazzjakom. Nistieden issa lil Felix Busuttil Galja l-aħħar intervent minn fost il-kandidati qabel ikompli rombriffa mal-Prim Ministru. Xlukkajri, familja Laburista, ħbib tiegħi u tagħna wara Roberta Bela. Meta ma kontx politiku, kont iffokat fuq id-dinja ta' sfin u t-teatru. Kont ċittadinawċi bħal kulħadd. Tlajt fuq palk fuq folla n-naxxar. Dak iż-żmien ma kelli l-ebda ħsieb li noroġ għall-politika. U tkellimt fuq, mhux fuq il-but jew fuq in-negozju, ma tkellimt fuq l-iktar ħaġa sagra li teżisti għal kull wieħed waħda minna. Il-kuntentizza, l-integrità u d-dinjetà ta' kull persuna. Jien bħal ħafna xtaqt wara 20 sena li niżżewweġ li kolli familja. U dan kien innegat għalina, konna komunità inviżibbli għal 20 sena sħaħ. Il-gvern preżenti, data kien 20 sena, xtaq li aħna ma jkollniex vuċi. U mhux hekk biss, imma meta ħarġet il-liġi preżentata minn gvern Laburista, x'għamel ħasel idejh u xtaq li aħna ma jkollniex dawk il-liġijiet. Illum hija storja differenti. Però waqt dawk l-20 sena qatt ma ddili minn moħħi ngħid għax kont imweġġa li ma mhux nivvota. Għaliex? Għax il-vot huwa dritt tagħna. Il-vot huwa sagrosant, il-vot jekk ma tivvutax qed tagħti biss fiduċja lil gvern li huwa skadut, gvern tal-passat. Għalhekk inħeġġeġ il-kulħadd. Għax inti meta ma tivvutax qed turi pistola lejk, lej familtek u lejn uliedek. U meta ħriġ tal-politika għajruni ignorant, għajruni ħamallu, għajruni li m'intix kapaċi, falm ħafna. Pero jien kelli biss l-ideal u sentenza u frażi li ħadd ma jista' jħodili Malta l-ewwel u qabel kollox. Tużawx il-vot bħala għoddu għal-erda. Għaliex? Għax tippreferu neġu nkunu ta' tmixja ta' Bernard Grek, l-istess nies wara snin żwal ta' assassinju ta' karattri, ta' tmaqdir bħal Simon Busuttil, Jason Azzopardi, dawn għadhom hemm. Tridu l-kontijiet, il-kajos ta' traffiku,
it-tniġġis tal-arja, tridu lura l-austerità, tridu lura l-firda fil-Parlament, tridu lura l-firda fost il-Maltin. Le, mela nivvutaw fis-26 ta' Marzu biss għal-kandidati kollha tal-Partit Laburista. Jien wara Robert Abela, u forsi ma tafux meta kelli bżonnu, Robert ċempiltlu u f'men diffiċli tan il-parir tiegħu mingħajr l-ebda ħsieb ta' kumpens. Robert huwa ġentlom. Robert u Lidja huma maħbubin sew u naf is-sagrifiċċju kbir li tagħmel Lidja u li tagħmel Georgia May, speċjalment dawn il-mumenti. U hawnhekk ringrazzjahom. Jien forsi għax artist u għandna bżonn artisti wkoll fil-Parlament, mhux biss tobba avukati u ekonomisti. Forsi għax artist qalbi timxi forsi qabel moħħi. U jiena meta imur xirali u ikun hemm xi liġi jew għaddej xi proposta li ħadd tagħmel ġid għall-poplu, ġid għall-persuna l-individwu, dejjem taqbiż li xi dema. Taqbiż li dema meta nkun naf li ommi għawdex qiegħda okej. Li naf li pensjoni tagħha qiegħda okej, li ma tiġi m'hemm bżonn tiġi fil-moment tax-xhur tgħidli Felix, Ina Mario, Joseph Maħuti, m'għandix biżżejjed flus biex il-mediċina. Illum ommi ma staqsinix għaliex għax il-persjoni tagħha żdiedet darba, 2, 3 u tkompli tiżdied. Mhux hekk biss, imma taqbiż li dema meta nidħol f'xi uffiċċju u nara persuna b'diżabilità qiegħda taħdem. Taqbiż li dema meta naf li xmur xi tiġ gay jew straight għax naf li dawn għandhom l-opportunità li jkollhom familja. Dawk li missieru l-ommijiet li huma missieru ommijiet illum għax il-Partit Laburista tom din l-opportunità li għandhom il-biki u d-dmuħ u id-daħ fil-kurituri tad-djar tagħhom. Jiena ħanajt xi ħaġa forsi m'hemmx proposta fussali bħalissa. Jiena għandi il-papa adottat ta' 4 tiklieb. Kelli 5, wieħed minnhom kien ismu Joey. U da Joey, għax kien kelb jaqbes għax Joey kangaru żgħir, kont qiegħed l-Italja, tlajt ommi tlajt vakanza u kont qiegħed ħdejn nieħu kafe, daw fetaħ il-bib ħarabli u tajritu karozza. L-Italja stess. U ovvjament minn fejn ġibtu lura bħala Joey tiegħi bħala ibni kważi għax nifhem kulħadd li għandu l-annimali d-dar hekk iħossu li dawn huma parti minn familja tagħna, ovvjament kelli nħallas biex inġibu lura irmiet. U hawnhekk l-imħabba tiegħi għandi l-annimali irid intihom vuċi. U forsi hawnhekk naf u għax għalhekk Partit Laburista għax ma jaħsibx biss fl-individwu bniedem imma wkoll jaħseb li kelb m'għandux ikun ikkatinat maqful ġo gallerija żgħira. U għalhekk jiena nemmen jiena ħanivvota l-Partit Laburista għax naf li dawn il-proposti se jkunu hemm u se jkunu hemmhekk żgur. Għalhekk Robert hemm għal kulħadd. Għal kulħadd, għall-anzjani, għaż-żgħażagħ, għat-tfal, għall-istudenti, għall-negozju, jagħtemm għall-Maltin u għall-Awċin kollha, ejjew flimkien fis-26 ta' Marzu nissiltu, niġġieldu, nivvutaw għal kull kandidat Laburista u nuru u nagħtu l-ikbar tkaxkira fl-istorja tal-elezzjoni ta' Malta u Għawdex. Grazzi. Prim Ministru, inti d-dar għandek żewġ nisa, il-mara u t-tifla. Grazzi tinftihom ħażin. Hawnhekk hawn numru. Lix problemi. Mara żgħira. Hawnhekk hawn numru Alla jbirku ta' nisa. Għada jum il-mara u rrid nieħu l-opportunità nawguralkom il-jum il-mara tajjeb. Issa, f'soċjetà aktar ġusta, x'sem għandha l-mara? Kruċjali ux. U rajna, ġifieri kissemmi li setturi partikolari, rajna illi ħan nitkellem dwar il-ġudikatura, għaliex għandi esperjenza hands-on f'settur li ħdimt ħafna fih. Meta żdied in-numru ta' nisa ġudikanti f'pajjiżna, rajna l-livell tal-ġudikatura across the board tela l-fuq ħafna. Kellna semmita Amanda numru ta' karigi li għall-ewwel darba ġew okkupati minn nisa, nżidt il-kariga ta' avukat ġenerali wkoll illi llum hija okkupata minn mara.
L-indipendenza ekonomika tagħtik indipendenzi oħrajn, l-indipendenza finanzjarja, tagħtik id-dinjità ma fuq kollox. U l-pajjiż, sa nitkellem fuq livell ta' pajjiż, il-pajjiż jeħtieġ parteċipazzjoni dejjem iżjed miżjuda tan-nisa, kemm fit-tmexxija tal-pajjiż u anke fis-setturi ekonomiċi u anke soċjali. Semmit Alison il-numru ta' inċentivi li għamilna biex aktar nies jidħlu fis-suq tax-xogħol, jipparteċipaw iżjed kemm jekk huma nisa kemm jekk huma rġiel. Imma hemm realtajiet oħra illi għadhom juru li għad hemm limitazzjonijiet biex iżjed nisa darba jidħlu fid-dinja tax-xogħol. Minkejja law l-opportunitajiet, issa mhix kwistjoni li m'hawnx opportunitajiet għax qegħdin kważi full employment u għandna s-settur kummerċjali jikbi għal aktar nies biex jidħlu fis-suq tax-xogħol. Imma għandek pocket partikolari li identifikajna kien ta' nisa li qatt ma pparteċipaw fis-suq tax-xogħol li għandhom il-fuq minn 40 sena, normalment bejn l-40 u l-50 sena, li qed isibuha diffiċli biex jidħlu fid-dinja tax-xogħol. U rajnija kemm mill-ottika ta' min jixtieq jidħol għad-dinja tax-xogħol, jiġifieri l-impjegat, kif ukoll mill-ottika ta' min iħaddem. U teżisti dir-realtà, issa stajna għadna ċassi quddiem dir-realtà u ngħidu m'hemmx tagħmel. Minflok se nkunu qegħdin inħabbru proposta ambizzjuża oħra fil-manifest elettorali tagħna fejn għal dawk in-nisa il-fuq minn 40 sena li qatt ma kienu fis-suq tax-xogħol, fid-dinja tax-xogħol, se nkunu qegħdin inħallsu sa 30% tas-salarju tagħhom sa 6,000 euro, ħajkun hemm dak iż-żewġ cappings, għal medda ta' 3 snin biex bekk ninċentivaw iktar employers illi jimpjegaw minn din il-kategorija partikolari ta' nies. Nemmen li se tkun miżura importanti ferm u li hija targeted speċifika ħafna biex nindirizzaw din ir-realtà. Imbagħad hemm it-tieni realtà, it-tmexxija. U hemmhekk fejn nemmen li jista' jsir iżjed. Nerġa' nsemmi l-ġudikatura ma nsemmi diversi setturi oħrajn. Kull fejn rajna iżjed parteċipazzjoni ta' nisa fit-tmexxija tal-pajjiż, nsemmi s-servizz pubbliku. Żdiedet hemm ħafna nies f'pożizzjonijiet headship ta' tmexxija u rajna s-servizz pubbliku illi litteralment il-livell ta' servizz li qed jagħti tela l fuq. Imma rridu nimbuttaw iżjed hemmhekk ukoll. U għal darb'oħra kellna deċiżjoni strateġika x'nieħdu. Inħallu l-affarijiet jieħdu l-kors naturali tagħhom, normalment meta l-affarijiet jieħdu l-kors naturali waslu għal status quo jibqa' kollox kif inhu. Jew nagħtu inċentiva b'saħħitha. Miżura oħra li għandna fil-manifest elettorali tagħna hija illi għal dak il-kumpaniji li ħadmu 50 persuna jew iżjed u li għandhom 40% ta' tmexxija tagħhom li hija nisa, fil-headship positions, fil-pożizzjonijiet ta' tmexxija, se nagħtu tax credit b'saħħtu ħafna ta' 50,000 euro. Din hija miżura importanti mija miżura meħtieġa. U fil-qasam tal-ugwaljanza aċċenna li Felix ukoll għamilna ħafna fadal x'namlu. U għalhekk li nibqgħu gvern impenjat li dan il-qasam tant importanti għall-iżvilupp tas-soċjetà tagħna nibqgħu naħdmu fih daw żewġ inizjattivi minn sensiela li naturalment issa titkun il-fiduċja tal-poplu li dal-proposti jiġu miżuri, jiġifieri jitwettqu, isiru realtà ġala darba ningħataw il-fiduċja mingħand il-poplu tagħna. Issa li kieku l-kampanja elettorali kellha tkun tellieqa ta' 6 dawriet madwar ground, wasalt fin-nofs. Issa nafu li inti atleta, nidem sportiv ħafna. Issa li qbad id-dawra li hija fin-nofs ta' tellieqa, kif qed tħossok? Pożittiv. Pożittiv għaliex tant kelli esperjenzi sbieħ f'dal-aħħar ġranet, l-iktar imma fid-djar tan-nies ikolli nistqar. Li tħabbad bib, nu pjaċir nagħmel home visits, inħabbtu bib ma jkunux jafu n-nies minn ġej, jiftħu jsibu lili wara l-bib. L-esperjenzi, kollok esperjenzi ta' diqa wkoll biex ngħidha partikolarment fejn tiltaqa' ma' mart serju, ma' diżabbiltajiet serji.
U tara kemm il-miżuri li għamilna ġabu differenza kbira fil-kwalità tal-ħajja ta' nies jitkellmu miegħek in-nies pensjonanti li jgħidulek il-kwalità tal-ħajja tagħna tiebet b'mod konsiderevoli, imma għandek realtajiet oħrajn ukoll li għadna ma ħdimniex biżżejjed dwarhom u dak l-esperjenzi li tieħu mingħand in-nies meta inti tidħol ġod-dar tagħhom u tara r-realtà ta' x'qed jgħixu. Jiġifieri pensjonanti li rridu jħallsu kirjiet li huma relattivament għoljin ikkomparat mal-inkam tagħhom u tara mbagħad kif dejjem inti tfassal il-policies tiegħek biex tilqal dar realtajiet partikolari. Ma mbagħad fiduċjuż ħafna għaliex naf kemm għandna tim ta' kandidati b'saħħtu, ġifieri fis-sigħat l-għaddew għalqu n-nomini għall-kandidatura għall-elezzjoni ġenerali u kburi ħafna li tant għandna kandidatura b'saħħitha. Tim ta' kandidati li għandek żgħażagħ, għandek kandidati ta' esperjenza illi servew bħala ministri u segretarji parlamentari, illi kull proġett li ġew fdati bih wasluh b'suċċess. Jekk konna waqt pandemija huwa grupp ta' ministri u segretarji parlamentari li huwa tried and tested fl-iktar mument challenging fl-istorja ta' pajjiżna fi żgur. U kemm importanti li jkollok nies li huma tried and tested f'mument fejn il-pajjiż jeħtieġ l-istabbilità iktar minn kull ħaġa oħra. Għaliex? Ħirġin minn pandemija, għandna dat-tensjonijiet ġodda qudiemna, il-pajjiż jeħtieġ illi l-istabbilità tkun il-kriterju ew il-karatteristika ewlenija tiegħu. Jekk hux biex nipproteġu n-nies minn żidiet fil-kontijiet, enerġija, fuels, żidiet fil-prezzijiet tal-ikel. Huma x'inhuma? Deċiżjonijiet importanti li jridu jittieħdu, ma nistgħux inkunu gvern kif qed turi li tista' tkun l-oppożizzjoni li manifest elettorali, ma manifest li tanti la tiftaħar lilha ippreparata l-elezzjoni bidlu 5 darbiet, darba, darbtejn, 3, 4, 5. Astemmen. F'3 bidlu 4 darbiet il-manifest tagħhom u kienu preparati skontu. Maħseb wara da x'jagħmlu kieku jiġu fdati bil-futur ta' uliedna f'dal-mument daqstant importanti. Però ejja nħarsu lejn il-kandidatura tagħna x'fl-aħħar mill-aħħar aħna rridu naraw il-kandidatura tagħna hemm ukoll żgħażagħ illi għamlu suċċess żgħażagħ u nies oħrajn li għamlu suċċess għalkemm ma kinux fil-grupp parlamentari fil-professjoni tagħhom, fil-qasam rispettiv tagħhom. U tara dal-mod imżewwaq tal-kandidatura tagħna kemm huwa importanti. Imbagħad il-proposti. Nemmen il-proposti kienu fil-manifest elettorali dak illi proposti li nidejna aħna u l-proposti illi tkellmet dwarhom l-oppożizzjoni. Nemmen li ħarġet differenza ewlenija hemmhekk naturalment huwa il-poplu illi irid jiġġudika dwarha. M'hemmx dubju li l-proposti tagħna huma studjati, huma meqjusa, huma costed u huma kollha ban ta' fejn irridu naslu. Imbagħad il-ġimgħa għandna żviluppi oħrajn se tkun ġimgħa fejn se nkun impenjat bħala Prim Ministru wkoll f'summit li se torganizza il-Presidenza Franċiża tal-Kunsill Ewropew li se jsir aktar tard din il-ġimgħa nhar il-ħamis, se jkun ifisser li se jkolli ninterrompi l-parteċipazzjoni tiegħi fil-kampanja elettorali, ma' deċiżjoni hija m'hemmx dubju li l-prijorità hija l-tmexxija tal-pajjiż, partikolarment f'mument daqstant importanti. U hija l-priorità t-tmexxija għaliex l-interess nazzjonali jirbaħ dejjem fuq kwalunkwe konsiderazzjoni oħra. Imma mbagħad bdejt biha u ħanalaq biha. Is-sabiħ tal-kampanja huwa li l-esperjenzi ta' man-nies kif titrasformhom mbagħad f'bidliet pożittivi fil-ħajja tan-nies. Għamilna ħafna kienu snin mill-2013 sal-lum li bidlu ħafna u tgħidulek il-pensjonanti l-iktar li jgħidu ilek din. Kif inbidlet ħajjitna? Jien illum m'għandix noqgħod ninkwieta għandix pensjoni biżżejjed biex ngħaddi sal-aħħar tax-xahar. Anzi, nista' nixtri xi ħaġa n-nepotijiet, semmejna proposti oħrajn bħal mediċini b'xejn għall-anzjani kollha tagħna. Dħalt f'djar ta' pensjonanti tagħna li jirċievu mediċini li qegħdin fuq il-formularju ma ikollhom iħallsu għal oħrajn. Dawn huma realtajiet li nebħuna biex nagħmlu dal-miżuri. Fadal
proposta ta' 1000 proposta fil-manifest elettorali tagħna twildu mill-proċess tal-mittidejja kollha maħsubin biex nibqgħu intejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies tagħna u li nibnu futur sabiħ għal ġenerazzjonijiet kollha ta' pajjiżna. Prim Ministru, grazzi mill-qalb tal-istedina. Grazzi lilek. Grazzi ħafna lilek. Grazzi lill-Prim Ministru Roberta Bela, grazzi lill-prezentatur Ron Briffa, grazzi lill-kandidati li għaw prezenti, grazzi lilkom li tajtu merħba mill-isbaħ lill-Prim Ministru l-Mexxej Laburista Roberta Bela ġewwa Marsaxlok. Nfakkarkom fl-attività ta' għada bis-sem tal-Prim Ministru mill-ġdid ġewwa l-lokalità ta' Ħażabbar imbagħad il-qofol tat-tielet ġimgħa ta' kampanja elettorali nhar il-Ħadd Pjazza Tritoni għal Masreli indirizzat mill-Prim Ministru Roberta Bela. Grazzi, insellmilkom.